ascoltando la tua voce, io ricordi dove porta la mia strada nella vita all'incontro con te. Era un'alba triste e senza vita e qualcuno mi chiamò. Era un uomo come tanti altri, ma la voce quella no. Quante volte un uomo con il nome giusto mi ha chiamato, una volta sola l'ho sentito pronunciare con amore. Era un uomo come tanti altri e quel giorno mi chiamò. Tu, Dio, che conosci il nome mio, fa che ascoltando la tua voce io ricordi dove porta la mia strada nella vita all'incontro con te. Tu, Dio, che conosci il nome mio, fa che ascoltando la tua voce io ricordi dove porta la mia strada nella vita all'incontro con te. All'incontro con te. All'incontro con te. All'incontro con te. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U tjeżis illum il-Knisja tiċċelebra l-jum tal-kelma ta' Alla. Il-Papa Franġisku bis-sena 2017 iddeċida li jaħtar jum matul is-sena iddedikat kollu kemm hu għall-importanza ta' din il-kelma, l-Iskrittura. Illum ukoll qegħdin hawn biex nirringrazzjaw lil Alla u biex nitolbu fuq kelma oħra, il-kelma tal-ġurnalisti. Illum hija t-tifkira ta' San Franġisk de Sales li huwa protettur, patrun tal-ġurnalisti. Hawnhekk f'nofsna hawn fil-komunità illum magħna persuni li għandhom din il-missjoni, din is-sejħa. E jiena naħseb li mhux f'kombinazzjoni li propju s-sena din it-tifkira, din iċ-ċelebrazzjoni, dan ir-rattaħajr tal-ġurnalisti ħabat propju fil-jum iddedikat lil kelma ta' Alla. Biex nitħejjew tajjeb bħal din iċċelebraw kif ixraq din il-laqgħa tagħna ma' Alla u flimkien ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil Mulej jkollu ħnina minnha. Nitolbu maħfra lill-Alla u lil xulxejn. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil. U billi ħallejt tmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli, lill-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna
Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nofru din l-Ewkaristija għal Ruħ Vince Rapa. Ejjew infaħru lil Alla flimkien billi ngħidu Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bejn il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għali meħud mill-ktieb tal-profeta Ġona, il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona u għallu mur f'Ninwe, il-belt il-kbira, u xandrilla li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu il-mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira għall-aħħar, trid 3 ijiem biex timxija. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi, ixandaru jgħid 40 jum ieħor u Ninwe issir ħerba. In-nies ta' Ninwe emnu falla, nadew sewma u libsu l-iskejjer mill-kbir saż-żgħir. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina. U Alla reġa' bdielu mid-deni li qal li kien ser jagħmlilha. U ma għamlux. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien parti minn Salm 24, triqatek mulej għarrafni. Triqatek mulej għarrafni, il-modi tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni il għaliex inti Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Triqatek mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tieba tiegħek mulej il għaliex huma minn dejjem. Inti tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Triqatek mulej. Twajjeb u sewwa l-mulej għalhekk juri t-treq tiegħu lill-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa u jgħallem lil-fqajrin it-treq tiegħu. Triqatek. It-tien lezzjoni. Is-sura ta' din id-dinja qatt tgħaddi. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu il-Korintin. Dan ngħidilkom ħuti, iż-żmien qsar ħajkunu mela dawk li għandhom mara bħalli kieku m'għandhomx, dawk li jibku bħalli kieku ma jibkux, dawk li jifirħu bħalli kieku ma jifirħux, dawk li jixtru bħalli kieku m'għandhom xejn, dawk li jgawdu d-dinja bħalli kieku ma jgawduwiex, għax is-sura ta' din id-dinja qatt tgħaddi. Il-kelma tal-mulej.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilejan ixandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum u s-saltna tal-Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilejan, lemaħ lil Xmun u l-Indri. Qegħdin ikallaw iġbiek il-baħar għaliex kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom: ejjew warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Wara li mexan ftit ieħor, ra l-ġagbu ta' Zebedew u l-ħuh Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu xbiek. U minnu fih sejħilhom. U huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-labranti u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Jekk tiftakru fl-aħħar ħdowt, il-kelma Alla dejjem telqet minn Ġwanni l-Battista. Mill-itlgħu f'dawn iż-żewġ teħdut li għaddew dejjem semmejna lil Ġwanni l-Battista. Issa llum il-Vanġelu jgħidilna San Mark jgħidilna li Ġwanni l-Battista, it-traduzzjoni l-kelma mhix preċiża, arrestat, mhux arrestat, ġie moti. Manna qatt fil-Vanġelu, anki meta l-Evanġelisti jiġu biex jitkellmu dwar Ġesu, illi Ġwanni l-Battista jew Ġesu ġew arrestati jew ġew traduti le qatt, imma l-kelma użata hija dejjem ġie moti. Mat naraw iktar il-qudiem għalfejn importanti din il-kelma moti. Wara li Ġwanni l-Battista ġie moti, Ġesu imur il-Galilija. U għalfejn imur il-Galilija Ġesu? Imur il-Galilija biex ifittex post komdu fejn in-nies jistgħu jisemgħu il-kelma għax kienu diġà preparati ħafna, kienu diġà reliġjużi ħafna, kienu diġà mitħla sew tal-kelma. Xejn minn dan. Ġesu jmur il-Galilija propju fl-iktar post fejn il-kelma Alla kienet ostili. Fil-post fejn kien ċert illi kien diffiċli ħafna li n-nies jaċċettaw dak li kien ser jgħid. Ma marx f'Ġerusalemm, fil-post fejn in-nies kollha kienu reliġjużi, jemmnu mitla tat-tempju, jagħmlu s-sakrifiċċju le. Imma mar fil-Galilija, il-profeta Iżajja isejħilha Galilija tal-ġnus, Galilija tal-pagani. Għaliex għax kienet it-triq, kienet crossroads bejn il-kontinenti, kien hemm it-triq il-Via Maris, it-triq Rumana tant importanti li kienet tibqa' sejra sas-Sirja, kienet tibqa' tila l fuq din it-triq tant kummerċjuża, tant traffikuża għal dak iż-żmien. U minħabba fekk il-Galilija kienet il-pont fejn jiltaqgħu diversi kulturi, diversi ġenerazzjonijiet, diversi reliġjonijiet. Kieku ngħidu aħna kien għawdex, forsi Ġesu kien imur Marsa l-Forn. Il-post fejn l-iktar li jsir taħlit. U Ġesu hemmhekk imur biex iwassal il-messaġġ tiegħu. U x'kien il-messaġġ tiegħu? X'kien il-messaġġ ta' Ġesu? X'jgħidilna l-Vanġelu? Iż-żmien huwa mitmum.
U s-saltna tal-Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-kelma Vanġelu xi tfisser? Il-kelma Vanġelu tfisser aħbar tajba. Aħbar tajba, bxara tajba. Aħbar li tnissel it-tama, li tnissel il-ferħ. Aħbar li tistartja il-pożittività. Li tellaq l-ottimizmu. Din tfisser il-kelma Vanġelu, Evangelion. Il-Vanġelu tal-Alla, l-aħbar it-tajba tal-Alla, li kienu stess, Ġesu nnifsu kien l-aħbar it-tajba tal-Alla. Fil-fatt, kieku jkollna mmorru għal-bidu tal-Vanġelu ta' San Mark, il-Vanġelu ta' San Mark jibda propju b'dawn il-kelmiet. Il-Vanġelu, jiġifieri l-aħbar it-tajba ta' Sidna Ġesu Kristu. L-aħbar it-tajba ta' Ġesu Kristu. L-aħbar it-tajba li hi Ġesu Kristu nnifsu. Iż-żmien huwa mitmum. Il-kelma żmien użata minn San Luqa mhix il-kelma kronos, iż-żmien kif nifhmu aħna, iż-żmien, il-ħin, il-lowm, għada, pitada, il-bieraħ, mhux dak iż-żmien. Imma l-kelma żmien li juża San Mark hija l-kelma kairos. Kairos, x'jiġifieri? Il-kelma kairos tfisser issa u il-mument, issa u il-waqt, issa u iċ-ċans, aħtfu, ħudu. Ara jaħrablek il-mument, Isu bħal meta aħna nkunu nistennew il-Black Friday u x'hekk. Ikun hemm xi ħaġa bis-sejl u inti tistenna dak il-mument ħalli tixtrija. Ħalli ma jaħrablekx, għax dak hu il-mument u jaħrab dak il-mument m'għandekx ċans ieħor. Dak li qed jgħid Ġesu, issa hu iż-żmien it-tajjeb, issa hu il-mument opportun. U wara jaħrabilna. Is-saltna tal-Alla, x'jiġifieri s-saltna tal-Alla waslet? Ara timmaġinaw xi sultan ġej bis-soldati jew xi sultan ġej bil-ministri madwaru, bil-poteri kollha u bil-qorti kollha x'hekk reali, ara nimmaġinaw lil xi ħadd hekk. Meta l-evanġelisti jsemmulna s-saltna ta' Alla, kull ma jridu jgħidulna, tafu x'jridu jgħidulna? L-aħbar it-tajba ta' Alla li huwa ħanejn, l-aħbar it-tajba ta' Alla li jħobb, l-aħbar it-tajba ta' Alla li jaħfer, edha hawn f'nofsna. Din hi s-saltna ta' Alla li hija differenti mis-saltniet kollha tal-madwar. Is-saltna tal-ħaruf ta' Alla, li huwa differenti mis-saltniet l-oħra li kien hemm madwar il-poplu ta' Iżrael. Ma ninsewx, pereżempju, kieku jkollna naqbdu l-ktieb tal-profeta Danjel. Kif iqabbel il-pajjiżi li kien hemm madwar l-art ta' Iżrael mal-annimali, il-Mesopotamja, is-Sirja, il-Grieg, il-Greċja, iqabbilhom mal-iljon, iqabbilhom mal-leopard. Il-Greċja mbagħad l-Alessandru l-Kbir iqabblu ma' bestja jgħid li ma jistax jiddeċifra. Tant kienet perikoluża u kera. Imbagħad jiġik San Ġwan il-Battista u lil Ġesu u s-saltna ta' Alla iqabbilha mal-ħaruf. Ġesu huwa l-ħaruf ta' Alla, illi jirraġuna b'loġika totalment opposta għal mod ta' kif tirraġuna l-bqija tad-dinja. Id-dinja titkellem bil-prepotenza, id-dinja titkellem bil-poter, id-dinja titkellem bl-apparenza, id-dinja titkellem bil-kontroll, id-dinja titkellem bil-regoli, bil-kastigi, bil-premji. Imbagħad jiġik dan Ġesu u jitkellem bil-ħniena, jitkellem mill-maħfra, jitkellem mis-solidarjetà, jitkellem mill-komprensjoni, jitkellem mill-aċċettazzjoni ta' kulħadd, jitkellem mill-inklużjoni. Renju, saltna totalment differenti mill-bqija. Il-mod ta' kif għandna nkunu aħna, il-komunità
ċkejkna ta' dawk li jemnu, qalb u xek, il-bqija tad-dinja li ngħixu fija. Dan hu l-mod. U jkompli indmu u emnu fl-Evanġelju. Ftit qabel San Ġwan il-Battista wkoll kien qiegħed jgħid indmu, imma mhux u emnu fl-Evanġelju, indmu u bidlu ħajjitkom. Indmu u tisirqgħux lis-soldati qalilhom. Indmu u taħqrowx lil min kien iħaddem in-nies qalilhom. Indmu u bidlu l-emil tagħkom. Issa Ġesu ma jitkellemx iktar minn bidla fl-emil. Interessanti din ta' għax aħna ħafna drabi nassoċjaw il-konverżjoni, l-indiema ma bidla fl-emil. Imma Ġesu din ma jifimiex, ma jifimx hekk Ġesu. Kif jifima Ġesu l-indiema? Kif jifima Ġesu il-konverżjoni? Indmu, il-kelma indmu, kif inhi bil-Griek, tfisser bidlu l-mod ta' kif taħsbuha. Metonejte, bidlu l-mod ta' kif taħsbuha. U emnu fil-bxara tajba, emnu fl-Evanġelju. Mhux indmu bidlu l-mod ta' kif taħsbuha u bidlu bil-fors il-mod ta' kif iġġibu ruħkom. Mhux hekk. Mhux hekk. Tgħidu li allura min kien jagħmel il-ħażejn jibqa' jagħmlu le. Il-bidla li jitlob Ġesu wisq iktar radikali u profonda. Ħanġibu eżempju sempliċi ħalli niftehmu. Kieku jien ikolli ngħid tara, mela millum il-qudiem jien nipprova ma nirrabjax u ma nittrattax iktar ħażejn lill-mara tiegħi jew lir-raġel tiegħi. Dik hija bidla fl-emejl. Bidla skont kif xtaqa Ġwan il-Battista. Però dik kemm iddum dik il-bidla. Kemm iddum. Kemm iddum. Sa kemm int kapaċi tissapporti. Għax qed tipprova tikkontrolla l-emil tiegħek. Il-bidla li qed jitkellem minnha Ġesu hi wisq iktar profonda. Ibdel il-mod kif taħsibha mela jien biex lill-mara tiegħi nirrabja magħha, biex nittrattaha ħażin. Il-mod ta' kif naħsibha. Kif hija tinħares lejja? Xi tfisser għalija? X'valur għandha f'għajnejja il-mara tiegħi? Hemmhekk irid immur fil-konverżjoni li qed jitlobni Ġesu, fl-indiema li qed jitlobni Ġesu, inbiddel il-mod ta' kif naħsibha. Jekk jien lill-mara tiegħi nibda nqisha persuna bl-istess dinjità tiegħi, nibda nqisha persuna bl-istess valur u bl-istess mod kif nixtieq li niġi rispettat. Imbagħad bil-mod il-mod jinbidel ukoll l-emejl. Imma jekk jien niffoka biss fuq l-emejl, fuq dak li m'għandix nagħmel ibqa' ċerti li wara ftit nerġa' niġi fejn kont. Allura meta Ġesu qiegħed jitlobna l-indiema u l-fiduċja fil-Vanġelu qiegħed jitlobna taqliba sħiħa fil-persuna tagħna. Indiema ġifieri biddel il-mod ta' kif taħsibha u bibda aħsibha kif jaħsibha l-Vanġelu. Biċċa xogħol kbira. Biddel mhux tant l-emejl imma l-mod ta' kif taħsibha. Ibda aħsibha kif jaħsibha Ġesu. Imbagħad l-emejl, il-konsegwenza tkun li anki fl-emejl iġġib ruħek kif jixtieq Ġesu. Tikkonverti anki fl-emejl tiegħek. U din hi l-bidla li jitlob minna Ġesu. U din hi forsi l-aħbar it-tajba u xek, il-Vanġelu u xek. Forsi mhux ta' bxejn il-lejla li qegħdin niċċelebraw ukoll il-jum tal-ġurnaliżmu. Il-ġurnaliżmu l-Papa fil-messaġġ tiegħu għamel messaġġ sabiħ hekk li dawk li huma ġurnalisti li għandhom din il-professjoni hekk inħeġġiġkom biex tmorru tarawh il-messaġġ tal-Papa. Verament messaġġ attwali ħafna. Jitkellem mod speċjali fuq il-mod il-lum kif isir il-ġurnaliżmu mingħajr ma jirrispetta l-verità.
kif inkabru jew inċekknu l-affarijiet mhux tant skont kif inhuma fil-verità imma skont kif jidrilna jew skont l-intenzjonijiet li aħna għandna jew skont il-messaġġ li fil-fatt skont l-aġenda li aħna jkollna moħbija fil-moħħ fil-qalb tagħna. Il-Papa jitlobna biex immorru fil-postijiet fejn ma jmur ħadd, mo speċjali fejn hemm il-faqar, it-tbatija, fejn hemm iż-żgħir hemmhekk ma jmur ħadd laqas il-ġurnalista kultant. Jitlobna morru hemmhekk naraw bajnejna, nisimgħu bidnejna, missu bidejna u nirrakkontaw il-verità. Nirrakkontaw dak li naraw, dak li nisimgħu, dak li mmissu. U mhux dak illi jidrilna aħna jew dak li nixtiequ nuru kultant anki dak li ma jkunx fil-verità. Għaliex huma marbutin flimkien dawn iż-żewġ okkażjonijiet, il-ħadd tal-kelma ta' Alla, il-kelma ta' Alla, l-aħbar it-tajba tal-Vanġelu illi tagħtina direzzjoni li turi lill-bniedem il-verità, li tgħidilna tassew minn aħna u li tgħinna nġibu ruħna b'rispett u b'imħabba lejn xulxin. Għaliex huma daqshekk marbutin mal-ġurnaliżmu. L-ewwel qabel kollox il-Vanġelu tal-lum jistedinna biex il-ġurnaliżmu tagħna ikun ġurnaliżmu li jagħti tama, li jagħti ottimiżmu. Id-dinja għandha bżonn ta' pożittività. Id-dinja m'għandix bżonn ta' min jikkundanna. Id-dinja m'għandix bżonn ta' min jeqret u ta' min igerger u ta' min jilmenta. Id-dinja m'għandix bżonn ta' negattività. Id-dinja għandha bżonn ta' min jerfaħħa. Hekk inkunu ġurnalisti b'kontinwità mal-Vanġelu. B'dan il-mod, l-ewwel qabel kollox. Meta jien fix-xogħol tiegħi, fis-sejħa li għandi, nipprova nagħti tama lill-qarrejja, nagħti tama lil dawk li se jarawni, nagħti tama lil dawk illi se jisimgħuni. Imma kif ukoll il-ġurnaliżmu jista' jkun verament kontinwità tas-salvazzjoni tal-ħelsien li jġibilna Ġesu li jagħtina l-Vanġelu. Meta l-ġurnaliżmu jirrakkonta il-verità. Meta l-ġurnaliżmu jirrakkonta ir-realtà. Jirrakkonta l-esperjenza. Jirrakkonta l-esperjenza possibilment biftejt interpretazzjoni. Meta l-ġurnalista jinterpreta iktar milli jirrakkonta se jaqa' fis-suġġettiviżmu. Se jgħid lilu nnifsu, mhux il-verità, mhux il-ġrajiet. U Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħala l-aħbar it-tajba. M'hemmx differenza bejn il-kelma u l-persuna tiegħu. M'hemmx differenza bejn il-kelma u l-ġrajja ta' ħajtu. Ma nistgħux naqbduh f'kidba lil Ġesu. Ma nistgħux naqbduh f'interpretazzjoni li mhix preċiża Ġesu. Għaliex? Għaliex? Għax hu nnifsu u l-interpretazzjoni tal-kliem tiegħu. Il-ġrajja tiegħu stess turina it-tifsira vera ta' dak li qal, ta' dak li ħallilna, ta' dak li hu. Kieku jkollna u nikkonkludi, kieku jkollna naqraw l-Iskrittura bħala il-ġurnal ta' Alla, bħala l-mod ta' kif Alla juri il-verità, juri l-esperjenza li aħna ngħaddu minnha u l-preżenza tiegħu f'din l-esperjenza fil-ġrajja tagħna. Kieku jkollna naqraw l-Iskrittura b'dan il-mod, żgur li għandna ħafna x'nitalmu. Fil-professjoni tagħkom, intom li tippruvaw twasslu il-verità, twasslu l-ġrajiet possibilment kif huma lill-bqija tal-popolazzjoni. Jew nitolbu lil Mulej, nitolbu lil Ġesu biex kif il-profeta tal-Antik Testament ma kienx jiddistingwi
bejn il-persuna tiegħu u dak li jgħid. Imbagħad dan jilħaq il-climax tiegħu, il-quċċata tiegħu fil-persuna ta' Ġesu. M'hemmx distinzjoni bejn il-persuna tiegħu, l-istorja tiegħu, il-ġrajja tiegħu u dak li jgħid. Hekk ukoll aħna kollha kemm aħna. Kemm jista' jkun inqarbu lejn xulxejn il-kliem tagħna, dak li ngħidu, nkunu koerenza bejn dak li ngħidu u dak li ngħixu. Jekk fuq kollox l-ewwel wieħed jien, il-kol kemm aħna msejħin biex ngħixu din il-koerenza bejn il-kliem u l-persuna tagħna. Il-wieqfa nistqarru dak li nemnu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull smien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ġisem bis-seħa tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier, għandu jerġa' jiġi mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. Fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' smilli ġej. Amen. Aħna u nilqgħu l-istedina li qed jagħmlilna l-mulej biex nindmu u nemnu fl-aħbar it-tajba, nitolbuh jarrafna triqatu u jmexxina fis-sewwa tiegħu. Iqaf mulej mal-knisja tiegħek jew tistedinna nindmu u nemnu fl-aħbar it-tajba. Ismana, anqal fina l-koll soba u indiema għal ħtijitna biex bħannista ninwe nerġgħu lura lejk. Ismana, daħħal fis-saltna tiegħek lil qaddej tiegħek Vince Rapa u lil ħutna l-mejtin kollha. Ismana, nitolbu għal dawk kollha li għandhom din is-sejħa, il-professjoni ta' ġurnalisti biex jaqdu din il-missjoni, din is-sejħa tagħhom b'fedeltà mhux biss lejn il-verità, imma fuq kollox lejhom infushom u lejn Alla. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet nitolbu lil mulej il-bżonnijiet u x-xewqat tagħna. Mulej Ġesu, iben Alla l-ħaj, int mitta għalina biex teħlisna minn dunubitna. Bġieħ il-passjoni u l-mewt tiegħek, għatina soba taħtijitna biex miegħek inqumu għal ħajja ġdida, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qabis li jemmu lej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għad qaddis bis-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Nizzu ħajr li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għalina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Fik aħna ngħixu nitħarku, fik aħna u ta' kuljum inħossu fuqna t-tieba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet. U bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għejd. Għalhekk inroddulek ħajr u flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li blajda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ għal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dan il-ħobs u nixorbu dan il-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli mal-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Vince Rapa li joxbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija mit-fibnek u bħal-ibnek, ekku kol fibnek u bħal-ibnek jirxoxta għal-ħajja. Ftakar u kol fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp l-Apostli, il-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu bħal Ġwanni ġie moti. Ma ġiex maħtuf, ma ġiex arrestat, ma ġiex meħud, ma ġie moti. U bħalissa qiegħed jagħti lilu nnifsu lilna. Ejjew naċċettaw din l-aħbar it-tajba. Din imħabba kbira. Ġesu moti għalija, Ġesu moti għalik. Bil-kliem tiegħu stess induru lejn il-missier tagħna u flimkien ngħidulu: Missierna,
li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinati, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħa tiegħek. Iddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Iħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Kħeġobkom inqomu bil-iqfa u flimkien nagħmlu din it-talba li kiteb il-Papa propju fl-aħħar tad-diskors tiegħu lill-ġurnalisti propju ta' din is-sena. Nitolbuha ma' xulxin. Mulej, għallimna noħorġu minna nfusna biex infittxu il-verità. Għallimna noħorġu u naraw. Għallimna nisimgħu biex ma nbejtux preġudizzi jew naslu għal konklużjonijiet maċla. Għallimna immorru fejn ħadd ieħor ma jmorx. Nieħdu żmien li hemm bżonn ħalli nifhmu. Inkunu attenti għal dak li hu ta' sugu. Ma nitamxux b'dak li hu superfiċjali u nażlu id-deriet qarrieqa mill-verità. Atina l-grazzja li narfu fejn huma l-amajjar tiegħek fid-dinja tagħna. Atina l-onestà meħtieġa biex nirrakkontaw lil ta' madwarna dak li nkunu rajna bajnejna, smajna b'widnejna u missejna bidejna. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-lejla tajba lil kulħadd. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks with a grateful heart.